L-Assistent Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Jean-Pierre De Bono irreżenja minn deputat parlamentari il-ħadd filgħaxija. Dan kien irrappurtat fuq il-ġurnal tal-Partit Nazzjonalista N-Nazzjon. Fil-fatt Jean-Pierre De Bono mar blittra tar-riżenja għand l-iskrivan tal-Kamra Ray Scicluna il-ħadd filgħaxija. De Bono għażel li jżomm kollox mistur u labad stqarrija u lanqas għall-ġurnalisti sabiex jirrappurtaw ir-riżenja tiegħu. Bħalissa Jean-Pierre De Bono jinsab taħt pressjoni u qed ikun skomdu wkoll jiffaċċja lill-ġurnalisti minħabba li sar magħruf li rrikorra għal prattiċi illeċiti fejn preżenta prokuri b'firem folozz sabiex jiġbor bosta dokumenti tal-voti għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Jean-Pierre De Bono kien qed jaħdem qatih sabiex Adrian Delija jilħaq kap nazzjonalista. Aktar minn hekk id-deċiżjoni li jċedju s-siġġu lil Delija ikkonfermat kemm il-kap nazzjonalista gideb lit-tesserati u ma kellux pjan ta' kif se jsir kap tal-Oppożizzjoni, minkejja li fis-7 ta' Settembru qal li għandu pjan. Nista' nserraħ moħħ it-tesserati illi mhix sa tkun ixu il-kustjoni tas-siġġu. Ma nixtieqx nisvela ismijiet, diġà saqsewni diversi drabi, jiena l-unika garanzija li nagħti il-konvinzjoni tiegħi hi illi hemm is-soluzzjoni illi misjuba. Fl-aħħar jiem Delija kienet jitkellem ma' diversi deputati, fosthom Marija De Guara, Fredrika Zoppardi u Ivan Bartolo, iżda kollha rrifjutaw li jċedulu s-siġġu. Id-deputat Herman Schiavone kien qal li lest li jċedilu s-siġġu, imma din ma bqitx possibilità għax il-kandidat Norman Vella ma tax serħan il-moħħ u garanzija li jekk jitlaw bl-elezzjoni każwali se jċedi s-siġġu parlamentari lil Delija. Bla pjan irrikorran Jean-Pierre De Bono. Ġimgħat-ilu l-kulħadd kienet żvelat li Jean-Pierre De Bono kienu l-unika soluzzjoni sabiex Delija jikseb is-siġġu parlamentari. Iżda De Bono kien ħareġ ċiċħat wara l-nies li kienu timexxu l-kampanja ta' Delija ndunaw li aħjar jekk De Bono jibqa' deputat sabiex fil-grupp parlamentari ikollu deputat jappoġġjah. Jean-Pierre De Bono kien taħt pressjoni u immedjatament irreżenja l-ħadd filgħaxija mill-Parlament sabiex sa nhar it-tnejn fil-ftuħ tal-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jikseb siġġu parlamentari. Iżda qabel isir dan irid ikun hemm il-proċess ta' elezzjoni każwali li fih se jikkontestaw il-kandidati tas-7 distrett kemm tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll tal-Partit Demokratiku. Jekk mill-elezzjoni każwali jiġu eletti kandidati tal-Partit Nazzjonalista, dawn se jċedu s-siġġu tagħhom lil Delija. Iżda l-kemm possibilità remota f'każ li jiġu eletti kandidati tal-Partit Demokratiku dawn diġà ddikjaraw li mhux se jċedu s-siġġu tagħhom lil Delija għax ma jemmnux li għandu l-kwalitajiet neċessarji ta' kap u l-kredenzjali tiegħu mhux se jagħtu kredibilità lill-Oppożizzjoni Nazzjonalista li l-Partit Demokratiku bid-deputati Marlene Farrugia u Godfrey Farrugia jagħmlu parti minnha.